Prodotti folots f'disa setturi differenti jiswew lil ħwienet u negozjanti li jaħdmu fis-settur b'mod leġittimu f'pajjiżna madwar 43 miljun euro fis-sena. L-istudju sar mill-European Union Intellectual Property Office u ħares lejn loqsma tal-kosmetika, l-ilbies, prodotti tal-isports, ġugarelli, ġojellerija, blasktijiet, mużika, imbit, spirti u mediċini. Kien konkluż li madwar l-Ewropa dawn jiswew 83 biljun euro u 780,000 impjieg kull sena. Skont dan l-istudju huwa stmat li 8.7% tal-prodotti mixtrija f'dawn l-oqsma f'pajjiżna mhumiex oriġinali jew kif jirreferu għalihom ħafna tal-kuntrabandu. Skont dan l-istudju Ewropew dan qed itellef ukoll 530 impjieg fis-sena. Jintqal li l-analiżi turi li fil-waqt li t-telf tal-bejgħ minħabba oġġetti folots huwa iktar mill-medja Ewropea, l-effett fuq l-impjiegi huwa inqas mill-medja. Fl-Ewropa l-iktar bejgħ leġittimu mitluf minħabba prodotti folots huwa dak tal-ġojellerija u l-arloġġi, isegwu l-basktijiet u l-bagalji u l-ġugarelli u l-inqas huma l-imbejjed u l-ispirti. Jingħad li dan qed iwassal biex fis-sena jintilfu 900,000 impjieg u meta jkun ikkunsidrat l-effett fuq oqsma oħra hemm it-telf ta' 300,000 impjieg ieħor. Antonio Campinos, id-direttur tal-Aġenzija Ewropea li ħejjiet l-istudju, tkellem ukoll dwar l-effetti li jmorru lil hinn minn dak ekonomiku. Qal li ħafna prodotti mhux oriġinali jpoġġu riskju għas-saħħa u s-sigurtà tal-konsumatur li fi żmien il-miliet qed ikun imħeġġeġ ifittex prodotti ġenwini.